Daniel Muka, wieħed mit-tliet suspettati fil-qtil doppju f'Taslima, ammetta mal-pulizija li hu kien involut fis-serqa iżda qal li hu qatt ma qatel lil ħadd. Din l-informazzjoni ħarġet fil-qorti l-ħamis filgħodu hekk kif hawn l-14 komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Muka b'rabta mal-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'Awwissu li għadda. Quddiem il-Maġistrat Nadillija xehed l-Ispettur Colin Sheldon li ta' spjegazzjoni ta' x'sabet il-pulizija fid-dar tal-koppja dakinhar tad-delitt. Fix-xhieda l-pulizija qalet li Muka kkopera mal-pulizija u qal il-persuni l-oħra kienu barranin iżda ma kienx jaf x'isimhom. Xedet l-uffiċjal Valerie Mifsud mill-Assa ta' Sliema fejn qalet kif irċivew telefonata li sseħħet xi sparatura. X'inmarret fuq il-post sabet li l-oħt Pandolfino li bdiet tgħidilhom li trid tidħol. Dak il-ħin kien hemm ukoll Alfred Tebono li qal li hu tziju ta' Pandolfino li spjega kif wara li sema xi sparatura sema qisu xi ħadd jingħej mid-dar tan-neputi tiegħu. Xed ukoll it-tabib tal-emerġenza Dr. Jonathan Joslin fejn spjega li dak il-lejl daħlitilhom telefonata ta' emerġenza maġġuri b'possibilità li kien hemm xi nies mejta u spjega li minn Mater Dei ħarġu żewġ timijiet femmijaw kien hemm it-tabib ieħor tal-emerġenza Michael Spiteri. Hawnhekk iddeskriva x-xena tad-delitt u kif iż-żewġ tobba sabu żewġ kadavri. Fil-kompilazzjoni xedu wkoll sita showroom tal-karozzi li spjega kif insterqet il-karozza bajda li ntużat f'dan l-omiċidju. Preżenti fl-awla kien hemm il-familja taż-żewġ vittmi li deru emozjonati ħafna bix-xhieda li bdiet tingħad. Flimkien ma' Muka qed jiġu akkużati wkoll Viktor Drakomanski u Jesper Christiansen li mistenni jiġi estradit lejn pajjiżna minn Spanja.